Kien hemm ġranet fejnet li ħajti spiċċat, imma kelli nqum għax jiena terrid ngħix. Din l-istorja ta' Bernice Buġejja, mara b'saħħitha li fil-perkors ta' ħajjitha minn barra li sfortunatament wildet kundizzjoni serja fil-fwiet, għaddiet ukoll minn diversi sfidi oħrajn. F'intervista ma' dan l-istazzjon Bernice spjegat li 7 snin ilu kellha titla' l-Ingilterra biex tagħmel trapjan tal-fwiet u hemmhekk sabet l-għajnuna tal-Malta Community Chest Fund. Bażikament jiena twilid bil-liver problems, twilid bil-arterizja, kondizzjoni li tkun fil-fwiet. U 7 snin ilu kelli nagħmel trapjan tal-fwiet ġewwa l-Ingilterra. Sibt l-istrina, meta tlajna l-Ingilterra sibna l-accommodation fejn noqogħdu, ma noqogħdu għand is-sorijiet, San Franġisk, li qegħdin Victoria u sibnihom ta' għajnuna kbira ħafna. Bernice irrakkuntat magħna li fil-bidu ta' dan il-proċess it-tobba qalula li kellha tagħmel biss 3 xhur, però minħabba diversi komplikazzjonijiet spiċċat għamlet sena aktar. Tennit li l-Malta Community Chest Fund u l-attività ewlenija tiegħu l-istrina kienu pilastru biex jitfiq u terġa' tieħu saħħitha lura għax kienu hemm f'kull pass li hi għamlet. Kienu ta' support kbir, ikollhom bżonn xi ħaġa tara li meta tibgħutilhom messaġġ jew iċċempilhom jirrispondu. Iserħulek moħħok għal dak kollu li għandek bżonn. Inti kull ma tieħu ħsieb hija s-saħħa tiegħek u li tara li qed jgħidulek it-tobba tittamlu kif suppost. Jiena ma stajx ninżel Malta għaliex il-fwiet ma kienx f'kundizzjoni li naqbad ajruplan għaliex seta' nfaqa' u kien nibqa' hemmhekk sena u 3 xhur. B'ġiżrana li dejjem iżżomm imħadna magħha, Bernice irrakkuntat ukoll dak li ġara lis-sieħeb tagħha ftit ta' żmien ilu. Fl-10 ta' Mejju tal-2022, Joseph Ellul ta' 38 sena minn Marsa Xlok, magħruf aħjar bħala Xlukkajr, tilef ħajtu traġikament f'inċident sfortunat fl-impjant tal-inċineratur tal-Waste Surf fil-Marsa. Bernice iddeskrivit dan l-episodju xokkanti e kif ftit xhur qabel tilfet ukoll il-missiera. Qalet li kuljum kienet tistaqsi għalfejn hi qed tgħaddi minn dan kollu, però b'kuraġġ li ma bħalu qamet u komplet bil-ħajja tagħha. Ma kontx tajjeb mill-ewwel ovvjament għax da kulħadd mill-esperjenza, però għamilt ġranet ma nqumx niġġossodda li xeħe, kien hemm ġranet fejn ħajti spiċċat imma mbagħad kelli nqum għaliex jiena trid ngħix. Bernice għamlet l-appell tagħha li nhar l-istrina kulħadd għandu jagħti milli jista' u qalet li dejjem tibqa' tagħti s-sem tagħha fl-attività mistennija għax ma tafx meta xi ħadd se jiġi bżonnhom. Dak xi ħaġa li għandi ntija lill-istrina għax ma nafx filgħodu kif ħanqum. Ma nafx jekk hux ħanerġa' niġi bżonnhom. Naf jekk mhux jiena xi ħadd mill-familja tiegħi. Jekk mhux mill-familja tiegħi ħbieb, ġirien, ġifieri għati minn dak in-naqa li għandek, għadi dik in-naqa l-istrina. Għax qatt ma taf fiex ħatqum filgħodu.